Jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss kollox jibqa' l-istess u dan iwassal biex iktar nies iħossuhom skomdi ħafna jibqgħu jassoċjaw rwieħhom ma' dan l-istess partit. Għal dan id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando f'intervista mal-ġurnal The Malta Independent. Pulicino Orlando jisħaq li l-Partit Nazzjonalista ilu għal żmien twil maħkum mill-arroganza ta' Ostingat u ta' Richard Kakia Caruana, illi issa jingħataw ukoll ir-responsabilità ta' tmexxija tal-kampanja elettorali. Id-deputat indipendenti jgħid li l-Partit Nazzjonalista jinħtieġ li jitlef l-elezzjoni ġenerali li jmiss għaliex illum huwa maħkum minn elementi arroganti illi jemnu illi jistgħu jbellaw kollox lil Maltin u lil Lawċin. Jisħaq li ma setax jibqa' jaħdem fil-Partit Nazzjonalista, partit li minkejja li jkun jaf li m'għandux raġun fuq ħafna affarijiet jibqa' jinsisti li għandu raġun. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jitratta lil Maltin u lil Lawċin ta' idioti. Pulicino Orlando jgħid li l-fatt li Ostingat baqa' jingħata prominenza assoluta fil-ħidma tal-gvern poġġa lilu meta kien għadu jagħmel parti mill-Grupp Parlamentar Nazzjonalista f'sitwazzjoni mill-iktar skomda għaliex kien kostret jiddefendi fjaski kbar bħal tal-Arriva, Smart City u l-kuntratti tal-Fairmount. Mistoqsi dwar l-aħħar rapport dwar l-ekonomija ta' pajjiżna mill-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's, Jeffrey Pulicino Orlando jgħid li d-deċiżjoni tal-Ministru Tonio Fenech li jwaħħal fil-Partit Laburista lanqas tikkonvinċi lill-attivisti tal-Partit Nazzjonalista stess. Iżid li l-Partit Nazzjonalista ma tantx jaqbilu jitkellem dwar il-finanzi tal-pajjiż għaliex is-sitwazzjoni mhix waħda sabiħa. Isemmi wkoll ir-rapport li tħejja l-Gvern mill-kumpanija KPMG biex ikun attakkat il-pjana l-enerġija illi ħabbar il-Partit Laburista u jgħid illi dan ir-rapport huwa farsa għaliex il-KPMG stess qalet illi ma verifikatx il-validità tal-figuri illi għaddiet dal-Gvern u li fuqhom waslet tal-konklużjonijiet tagħha. Pulicino Orlando jgħid li l-uffiċjali illi għaddew il-figuri lill KPMG huma l-istess nies li fallew lena Malta. Dwar il-qasam tal-enerġija, Pulicino Orlando jiddikjara li jaqbel li pajjiżna jmur għall-enerġija ġenerata mill-gass u jistaqsi kien jagħmel ħafna iktar sens kieku pajjiżna mar għal terminal tal-gass minflok bena l-power station tal-BWST. Dwar il-ħatra ta' Simon Busuttil bħala viċi-kap tal-Partit Nazzjonalista, Jeffrey Pulicino Orlando jgħid li din ma bidlet xejn. Jistqar li ma jistax jifhem kif Simon Busuttil l-ewwel qal illi wara 5 minuti fil-kumpanja Ostingat jispiċċa dejjem ma jaqbilx miegħu, iżda fl-aħħar mill-aħħar spiċċa kellu jaċċetta illi jkun gatt li jmexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista.